Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħti semu biex jara li pajjiżna jilħaq il-miri u jkompli jimxi l-qudiem. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg meta kienet timexxi delegazzjoni tal-partit flaqa mal-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta Elena Grieg. Matul il-laqa kienu diskussi il-prioritajiet tal-Kummissjoni dwar Malta u sem pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dan partikolarment anke wara l-isfidi li qed niffaċċjaw kawża tal-pandemija tal-COVID-19. Saqsejna u tkellimna anke dwar x'qed jagħmel il-Gvern Malti f'din id-direzzjoni ħalli anke nkunu nistgħu bħala oppożizzjoni nagħtu l-input tagħna kif huwa obbligu tagħna biex naraw li nilħqu nerġgħu il-miri illi konna fassalna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li mhux se jaqaf jaħdem qabel ma jara li l-Gvern jippreżenta pjan li jagħmel sens ħalli nfittxu nirkupraw mid-daqqa ekonomika li ntlaqatna minnha. Bla dubju dan il-pajjiż għandu il-ħtieġa illi immedjatament ipoġġi fis-seħħ pjan illi jagħmel sens biex jirkupra jerġa' l-ekonomija tiegħu anki għaliex kif jaf kulħadd dak li ġara f'dawn l-aħħar sena u 3 xhur effettwan mhux biss l-ekonomija Maltija imma wkoll l-ekonomija Ewropea. Matul il-laqgħa rrefera l-impenn taż-żewġ membri parlamentari Ewropej eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola u David Casa biex Malta u Għawdex ikomplu jgawdu bisħieħ misħubija fl-Unjoni Ewropea. Minnaħa tagħha Elena Grieg fakret kif l-Unjoni Ewropea idik laqda ta' pajjiżi li żammet il-paċi u għamlet avvanzi li qatt ma konna nimmaġinaw li kieku ma tweldiċ din l-Unjoni. Dan anke fil-kuntest tal-messaġġ li l-istituzzjonijiet Ewropej għaddew għal Jum l-Ewropa li kien iċċelebrat ftit tal-jiem ilu. Matul il-laqgħa f'dar l-Ewropa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mid-deputati Carme Fsud Bonnici u Kevin Kutajjar kif ukoll mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Graziella Gallia.